Kien bastiment li fi żmien it-tieni gwaradinija qiegħda dmiru biex ineħħi l-bombi li ntefgħu bl-aħnina mill-qawwiet tal-assi u llum oġġetti mill-istess bastiment se jkunu esposti għan-nies wara donazzjoni sabiħa minn Charles Demicoli u ibnu Beppe. Dawn taw donazzjoni ta' qatt affarijiet lill-Heritage Malta. Il-bastiment huwa l-Envy Lord Strickland, bastiment li kien xtara mis-Sir Charles wara l-gwerra mingħand l-ammiraljat Ingliż u li jagħmel xi żmien jintuża bħala vapur li kien ibaħħar bejn Malta u Sirakuża fis-Qalija. Kien hemm l-opportunità li jixtru l-EDA bej u żewġ teħbieb oħra tiegħu xtraw dal-vapur. Xtraw bl-intenzjoni li jikkonvertuh fil-dry docks ta' Malta. Għal-passiġiri bej Malta u Sirakuża. Il-bastiment mbagħad malar biddel ismu u sar jismu Calypso. Kien il-baħar leġġendarju Jacques Cousteau li taħdan l-isem. Ivan Cocker, modellar tal-bastiment, ispjega kif Giuseppe Demicoli bieħdan il-bastiment lil Cousteau u li kien jużah għall-avventuri u r-riċerka. Jacques Cousteau bidlu b'vapur oċeanografiku, pratikament kien laboratorju, tista' tgħid laboratorju tar-riċerka, dar l-ibħra kollha tad-dinja, saħan sitranka baqati l-Amazon kollu, ra kull inkwatib ta' elementi u sar leġenda. Fost l-affarijiet li nataw bħala donazzjoni hemm tieqa, żewġ pompi tal-baħar, pompa tal-fuel u ġabra ta' ritratti ta' dan il-bastiment. Iċkejk ta' xar snin Beppe Demicoli, in-neputi ta' Giuseppe Demicoli, stqar li jħossu gburi illi b'dawn l-artifatti jista' jaqsam l-istorja tan-nuħ ma' dawk li jżuru il-Mużew Marittimu fil-Birgu. Every artifact has its own story, so it's kind of important for people to enjoy the artifacts and learn about them.